Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li żvela mal-medja li qed jikkunsidra li joffri maħfra presidenzjali qed tqajjem diversi dubji dwar x'kienet l-intenzjoni vera tiegħu. Iddikjara dan l-avukat Joe Giglio waqt il-programm Xarabank fejn flimkien mal-avukat Bernard Grech kienu qed jiddiskutu l-aħħar żviluppi dwar dan il-każ. Waqt l-indirizza lill-avukati Andy Ellul u Robert Musumeci u staqsa jekk il-Prim Ministru kien xed iwassal sinjal lil xi ħadd. Fil-fema tiegħi sar żball kbir illi kompli idajjef dawk li huma l-istituzzjonijiet. Fit-19 ta' Novembru, il-Prim Ministru fejn qal illi biħsiebu joħroġ proklama. L-għada kien hemm l-iżvilupp ta' Portomaso. L-iżvilupp ta' Portomaso huwa għaliex il-persuna konċernata seta' jifhem u fhem x'inhuma il-problemi li sejjer jiffaċċja. Din id-dikjarazzjoni sseħħ jiem biss wara li avukat ieħor Edward De Bono waqt il-programm Net Live staqsa kif jista' jkun li Jorgen Fenech tħalla kważi jaħrab minn Malta. Jiena id-diċerija li hawn qed għaddur illi kien ġurnalista li ċempel il-AFM u l-Pulizija u għalulu isma' da qed jaħrab minn Malta ta' li se jitlaq bil-jott. Fid-dawl ta' dan, waqt Xarabank l-avukat Bernard Grech qal li l-poplu għandu dritt li jisma' l-verità u li jkollu tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet. Inħeġġukom issaqsu. Il-Prim Ministru qiegħed fiex qiegħed u l-investigazzjonijiet bdew isiru għax ma kellux għażla oħra. Iżda minkejja dan kollu u minkejja li huwa avukat, Robert Musumeci waqt il-programm Xarabank iġġustifika n-nuqqas tal-Prim Ministru Joseph Muscat li ma ħax azzjoni fil-konfront ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri dan billi ftaħar li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni. Rapporti indikaw li issa anke Jorgen Fenech qed jitlob għal maħfra presidenzjali li sissa għadha lana tatlilu u lanqas lil dak akkużat li huwa l-intermedjarju Melvin Tewma.